Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Alpo Barista, great for coffee, good for you. Reġa sebaħ jum ieħor u jiena lest hawnhekk għal avventura oħra fi Sqallija. Illum ser noħodkom f'post li għal ħafna huwa l-album. Post li sabiħ jitgawda kemm filgħodu kif ukoll bil-lejl. Jekk inti tħobb l-ikel, il-baħar u l-kultura dan il-programm huwa ddedikat għalik. Illum Knockabout Sicilia ħammorru Marzamemi. Batti triq tiegħi lejn Marzamemi. Ser insuq lejn il-kosta ta' Xlok ta' Sqallija. Jiena u insuq stajt ingawdi xeni mill-isbaħ tal-kampanja, mimlija siġar ta' żebbuġ, vinji u għeliqi ta' siġar tal-ħarrub u tal-lews. Din iż-żona hija magħrufa għar-rikkezza agrikola tagħha u tara meded kbar ta' art agrikola, speċjalment fiż-żoni ta' madwar Ispika u Rosolini. Hekk kif tasal lejn Marzamemi, il-pajsaġġ jibda jinbidel, b'aktar veduti kostali u sinjali tal-wirt tas-sajt tar-raħal. Aktar ma tersaq qrib, aktar tinnota l-ilmijiet ċari tal-Baħar Jonju, indikazzjoni li qed toqrob lejn id-destinazzjoni tiegħek. Wasalt Marzamemi. Nieħu nifsil ġewwa u ngħid xi ġmiel ta' raħal hawn, x'serenità u tranquillità. Marzamemi huwa raħal tas-sajt antik u bil-maġija kollu tiegħu dan ir-raħal sabiħ jitgawda kemm filgħodu kif ukoll filgħaxija. L-affarijiet li wieħed jista' jara hawnhekk huma kemm xejn limitati, però meta tagħmilhom kollha f'daqqa ikollok effett li joħolqu atmosfera tal-ħolm, sospiża fi żmien. Denja ta' film. Fil-fatt dan il-post kemm il-darba ntuża għal diversi films fosthom La Pjovra u Life of Pi. Bl-eruq tiegħu li jinfirxu lura s-seklu 10 taħt l-influenza rbija, dan ir-raħal pittoresk evolva minn ċentru biżel għall proċessar tat-tonn għal ċentru vibranti tas-sajt artiġjanali u tjubija kulinari. Iċ-ċentru tar-raħal qiegħed fuq promontorju żgħir u jipprovdi veduti mill-isbaħ tal-baħar. Marzamemi huwa teżor li jistenna li jiġi skopert li joffri taħlita ta' storja, kultura u sbuħija naturali li tiġbed lil kull min iżuru. Kemm jekk qed fit-testomit lokali, tgawdi x-xemx fuq xi bajja sabiħa jew tgawdi l-lejl fil-pjazza. Marzamemi jwedek esperjenza indimentigabbli għal vjaġġaturi li qed ifittxu esperjenza Siċiljana awtentika viċin il-baħar. Iċ-ċentru ta' Marzamemi huwa mill-iktar pittoresk. L-istorja tiegħu tmur lura għas-seklu 18 u kollox huwa mdawwar hawnhekk madwar Pjazza Reġina Margherita. Żona bidjar ikkuluriti tas-sajjieda, tonnara storika, palazz aristokratiku u l-Knisja Antika ta' San Francesco de Paula li jirriflettu l-essenza tas-seħer kostali Siċiljan. Il-Knisja Antika ta' San Francesco de Paula imbniet fuq ordni tal-Prinċep Villa Dorada, flimkien mal-kumpless arkitettoniku tat-Tonnara, tant li llum hija sempliċiment imsejħa il-Knisja tat-Tonnara. Id-dera tal-Knisja hija mimlija karattru u pittoreska fi stil tipiku barokk, btieqa tonda u kamp nar ħelu fuq ġenb wieħed. Illum din il-Knisja hija dekonsagrata u m'għadix tintuża għal funzjonijiet reliġjużi. Mal-ġenb tal-Knisja ssib arkata żgħira, meta tgħaddi minn taħt din l-arkata wieħed isib numru ta' ħwienet żgħar u boutiques. Passiġġata minn via Marzamemi twaslek għat-Tonnara l-Antika u l-port iż-żgħir. Il-port għadu jintuża mis-sajjieda lokali u ta' spiss tara dajjes tas-sajt fuq l-ilma ċar daqs il-kristall.
L-atmosfera hawnhekk hija paċifika u awtentika li tagħti ħarsa ċara dwar l-istorja rikka marittima ta' dan ir-raħal. It-tonnara ta' Marzamemi hija faċilità antika tas-sajt tat-tonn li tmur lura għall-era rbija. Darba kienet il-qalba tal-ekonomija tar-raħal, però issa tinsab bħala punt ta' referenza storiku bil-bini tal-ġebel tagħha u l-btieħi maqda li evokaw il-wirt marittimu għali ta' Sqallija. It-tonnara llum hija sit kulturali li tospita avvenimenti u irjiet. Ħammorru għal-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanurikom x'bajjiet sbieħ toffri Marzamemi. Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed issegwi Knockabout Sicilia għandi appell meta f'kumpanija mal-ħbieb jew anke jekk qed tirrilassa waħdek, Pletter Salumi jinżel qasel. Flimkien ma' Fjord Vita nixtiequ nisimgħu minn għandek min fost sħabek ma tiddejjaq xejn taqsam magħhom Pletter Salumi Fjord Vita. Biex tipparteċipa sempliċi ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Salumi Fjord Vita u ikkummenta għandna b'isem u kunjom il-min tixtieq tinnomina biex ikun rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni. Marzamemi magħrufa wkoll għal bajjiet mill-isbaħ li toffri bajjiet perfetti għar-rilassament kif ukoll biex tgawdi l-veduti fuq il-Baħar Jonju. La Spinazza tinsab ftit il-barra mir-raħal. Din bajja ramlija popolari ħafna. Bil-mijiet ċari u baxxi din tagħmilha perfetta għal familja bit-tfal. Il-bajja hija mamra tajba b'faċilitajiet biex tgawdi x-xemx, tom jutiku l-ikla tajba f'wieħed mill-bars tal-bajja. Ftit il-bot minn Marzamemi, 10 minuti karozza biss, issib il-bajja ta' San Lorenzo, meqjusa bħala waħda mill-isbaħ fi Sqallija. Hawnhekk issib ramel finu debi u ilma ċar kristall. Il-bajja tagħmel parti mir-riserva Vendikari, żona protetta li tista' tgawdi kemm il-baħar fiha kif ukoll in-natura tal-madwar, bduni u varjetà ta' speċi ta' safar li jżidu ma' sbuħija xenika. F'Marzamemi huwa impossibbli li ma dduqx l-ikel mill-aqwa li dar raħal għandu x'joffri. Minn frott il-baħar maqbud frisk għal platti tradizzjonali Siċiljani. Kull platt hawnhekk huwa ċelebrazzjoni ta' tomiet u tradizzjonijiet kulinarji li jiddefinixxu din il-ġawra kostali. Waqt li nesplora t-toroq dojoq u l-porċeniku ta' Marzamemi, ma nistax nirreżisti u m'għandux il-kċina lokali inkredibbli li Marzamemi hija tant magħrufa għaliha. Lina da kemm spjegat li t-tom għal din ir-riċetta huwa essenzjali. L-abbundanza tat-tewm trid tkun preżenti biex jiġi preparat dan il-platt. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fjord Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Clipper. There's tea, then there's good tea. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars.
United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Discover a world of goodness at Good Earth. Wasalt Marzamemi. Nieħu nifsil ġewwa u ngħid xi ġmiel ta' raħal hawn. Marzamemi huwa raħal tas-sajt antik u bil-maġija kollu tiegħu dan ir-raħal sabiħ jitgawda kemm filgħodu kif ukoll fil-għaxija. Mal-ġenb tal-Knisja ssib arkata żgħira. Meta tgħaddi minn taħt din l-arkata, wieħed isib numru ta' ħwienet żgħar u boutiques. Marzamemi magħrufa wkoll għal bajjiet mill-isbaħ li toffri bajjiet perfetti għal rilassament kif ukoll biex tgawdi l-veduti fuq il-Baħar Jonju. Marzamemi raħal żgħir pittoresk mal-baħar fi Sqallija, fejn il-kultura, l-istorja u l-ġmil naturali jingħaqdu kollha flimkien. Bi Pjazza Reġina Margherita, it-tonnara storika u l-bajjiet mill-isbaħ joffrulek esperjenza mediterranja. Waqt li nesplora t-toroq dojoq u l-porċeniku ta' Marzamemi, ma nistax nirreżisti u m'għandux il-kċina lokali inkredibbli li Marzamemi hija tant magħrufa għaliha. Illum għandi l-pjaċir niltaqa' ma' Lina Campisi, mara notevoli li idea jagħmlu l-maġija fil-ħolqien ta' platti awtentiċi. Il-ħiliet kulinari tagħha verament jaqbdu l-essenza ta' din il-ġawra kostali. Lina Campisi, Piacere. Grazie per averci accolto a casa tua. Grazie anche a voi. È un grande piacere, jiena vera kburi li Lina laqatna hawnhekk id-dar tagħha huwa ta' unur kbir li nara lil Lina taħdem kif ukoll taqsam din il-passjoni kbira li għandha għat-tradizzjoni kulinarja tal-kċina Siċiljana. Imwilda f'Marzamemi stess, Lina litteralment trabbiet fir-rieħa tal-melħ. Fi żmien qabel ma bniet id-diga, meta l-baħar tax-xitwa kien jinvadi t-toroq u kienu jużaw id-dajjes biex jimxu madwar l-isqaqien. Lina tispjegali li fit-tfulita kienet tilab fost ġbigi tas-sajjieda u talmet kif tnadda fil-ħut mingħand in-nanna tagħha stess, meta kienu jaslu s-sajjieda bid-dajjes mobbija. Kompli tgħidli kif issajjar skont riċetti tradizzjonali biss. Oggi cosa ci prepari? Questo è un pesce, è un tonnetto alletterato che viene pescato in questo periodo. Lina tgħidli li għallum ser tipprepara riċetta tradizzjonali bit-tonn. It-tonn huwa wieħed mill-ħut favorit tagħha għax ifakkara fin-nannu li kien il-kap tat-tonnara. Din ir-riċetta tradizzjonali hija sempliċi, imma splużjoni ta' tomit tajba. Ingredjenti sempliċi joħolqu plat blin. Lina tirrakkontali kif meta kienet żagħżugħa ħafna miż-żgħażagħ ta' Marzamemi ta' dak iż-żmien kienu emigraw. Ir-ritornat Marzamemi wara madwar 12 sena u biswit il-qalb sabet il-post telqa kbira. Ħafna mill-bini kien imwaqqa u maħruq. Meta ratek ma setax toqgħod bikwieta qabel ma ħadet azzjoni u reġgħet bdiet tagħti il-ħajja il din iż-żona tant sabiħa. Illum Marzamemi ħal-ħajja ta' veru u jħaddem mijiet kbar ta' żgħażagħ kemm fl-istaġun tas-sajf kif ukoll fix-xhur aktar kwieti tax-xitwa. Proprio deve essere dorato. Quanto è dorato in lui
Lina da kemm spjegat li t-tom għal din ir-riċetta huwa essenzjali. L-abbundanza tat-tewm trid tkun preżenti biex jiġi preparat dan il-platt għax jagħti il-palat, it-toma kif ukoll huwa wieħed mill-ingredjenti prinċipali. Anche menta ce ne vuole molta perché si deve sentire molto il profumo della menta. Si abbassa, se no si brucia, non lo dobbiamo far bruciare. Il momento meraviglioso è quando metterò l'aceto. Mi piace molto perché... Inħares lejlina taħdem u naffaxxina ruħi. Nara artist jikrea opra tal-arti. Ħammorru għal waqfa żejra ta' reklami kif niġu lura ħankomplu nisimgħu iktar dwar l-istorja ta' Lina, il-familja Campisi u koll nesploraw iktar tomiet. Knockabout jirringrazzja lil Għandi appell għat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton irridu narawkom bl-uniformi tal-iskola. Ibatuli r-ritratti tagħkom messaġġ privat fuq il-paġna owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli, grazzi għal United Colors of Benetton, tistgħu terpu aċċessorji biex tgawduhom l-iskola. Qed nistenna minn għandkom. Din il-ġmil ta' atmosfera b'dan il-baħar sabiħ warajja ħanaqsam magħkom x'unur għandi li kont fil-kċina flimkien ma' Lina. Nara tipprepara dak il-platt bnin bit-ton preparat skont it-tradizzjoni riċetta antika li ġiet mill-ġenerazzjonijiet ta' qabel u hi taħdem b'daqshekk passjoni. Lina, mi hai raccontato la storia delle tovaglie. Lina raccontat l-istorja interessanti ħafna fuq id-dvalji. Lina tispjegali kemm għandha l-qalba dvalji li tuża fuq l-imwejjed. Tirrakkuntali wkoll li tażel li tuża dvalji biex iżejjel l-imwejjed b'rispett tan-nisa tas-sajjieda tal-passat li sakemm l-irġiel tagħhom kienu jkunu fuq il-baħar kienu jużaw il-ħin biex joħolqu dawn id-dvalji sbieħ. Xi wħud bid-dvalji kienu jużawhom huma stess għall-familja tagħhom u oħrajn kienu jibdew jippreparaw id-dota għal uliedhom il-bniet. Xi tgħidli fuq il-ġenerazzjoni l-ġdida tal-Campisi għandhom il-passjoni għall-kċina bħalek? Sì, devo dire che la mia Il-ġenerazzjoni l-ġdida tal-familja Campisi u li Lina li b'kollox qegħdin ħamsa kollha għandhom l-identità tagħhom, imma dejjem artistika. Lina, è stato veramente un piacere inkontrarti e ti devo ringraziare per la tua accoglienza. Grazzi kbira ta' kemm laqatna hawnhekk f'dara Lina. Ovvjament wasal il-ħin biex induqu t-ton. Grazie moltissimo, Lina. Grazie a voi di essere venuti qui a trovarmi e un carissimo saluto alla carissima Malta. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth.